Għaddew xhur minn meta l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami kien sfidat joqgħod għal teksodi tal-ewwel darba. Sfida li baqa' ma laqax, anke jekk fil-medja u fl-arena politika kienu qed iqumu mistoqsijiet dwar il-miljun euro li jiddikjara li għandu l-bank u l-villa tiegħu fil-Gargur deskritta bħala palazz. Minn dakinhar isem il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista tfaċċa f'każ mill-iktar serji. Investigazzjoni ta' kumpanija brabta ma' ħasil ta' flus li f'Malta l-fiduċjarja tagħha kienet Baltimore Fiduciary, li direttur tagħha kien l-istess Fenekadami. Fiċ-ċirkostanzi deskritti minn ħafna bħala serji, staqsejna jekk hux il-waqt li din id-darba Fenekadami jilqa' l-isfida u joqgħod għal teksodit. Għal darba oħra kien ċar, ma jridx. Dak toqgħod għal teksodit mistoqsija sempliċi. U allura dak li qed li lejna ma naħsibx illi la darba li ma tisir xejn fil-konfront tiegħi dak li qed titlobni inti m'għandux. Fenekadami għal dan ġimgħat wara li ħarġet l-istorja ta' Capital One li saħansittra kienet f'midja internazzjonali. Capital One li l-benefiċjarji tagħha kienu implikati f'każ ta' droga kienet investigata mill-Pulizija Olandiża li min-naħa tagħha talbet l-assistenza minn pajjiżna. Kien irrapportat li f'Malta l-investigazzjoni waqfet meta tfaċċa isem politically exposed person li ma kien ħadd għajr Beppe Fenekadami. Fi ċirkostanzi tlabna lil Beppe Fenekadami jgħid jekk qatt kien investigat mill-Financial Intelligence Analysis Unit. Din id-darba il-viċi ta' Simon Busuttil baqa' fommu mitbuq. U ewer jekk kienx hemm investigazzjoni mill-FIAU. Tista' tiraw xi mistoqsijiet oħra? Ewer jekk kienx hemm investigazzjoni mill-FIAU. Skużi?